السما سيهلي مولايا ليش نيجي عندك هنشوف المكين يسبح ملا لا ترنيب الفلوت يسبح من الخناف الريحة تطفال لأنك من السما سيهلي مولايا بيش نيجي عندك هنشوف المكين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħajjaw tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Klement u Nikolina Bajjada. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna qudiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu. Biex kif inti sebbaħna u ferraħna mill-ġdejt bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin qamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsajtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefgħuhom il-ħabs u taw ordni lill-Assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-Assis tefagħhom il-ħabs il-ġewwanet u qaflilhom saqajhom b'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu bifaħru l-Alla bin-nijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot hekk kbir li s-sisin tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbit ta' kulħadd. Kif l-Assis tembaħ u ra l-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, siret is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh għax tħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bil-ħinolu u qallu, tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna l-koll hawn. L-Assis talab id-dawl, daħal jiġri u mried bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom, Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma wiġbuh, emmen fil-mulej Ġesu u s-salva int u l-familja tiegħek. U ħabrulu l-kelma tal-mulej lilu u l-dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-Assis ħadhom miegħu, ħasslilhom bil-ġrieħi u bla telf ta' żmien tammetu u nisu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru tal-li kienu emnu falla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, mulej il-lemenija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħar mulej b'qalbi kollha għaliex inti smajt kliem fommi quddiem l-artal irrid nannilek biċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek flimkien, mulej il-lemeniet tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajr għat-tiba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattalli l-qawwa fruħi flimkien, mulej il-lemeniet tiegħek is-salvani. Il-lemenija tiegħek is-salvani,
il-mulej iżom kelbtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem la titlaqx emil idejk. Flimkien nqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u wassalkom għal-verità kollha. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kum. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, imma x'għedtilkom dan qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibagħtulkom. U meta huwa jiġi huwa jura lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemmnux fija, il-ġustizzja fil-li jinsejjer għand il-missier u intom se tarawni iżjed, il-ġudizzju fil-li l-prinċep ta' din id-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm huma sbieħ is-siltiet li qegħdin naqraw bħalissa mill-liturġija, l-ewwel lezzjoni qegħdin naqraw siltiet mill-Atti tal-Apostli. Is-silta tal-lewm hija interessanti għaliex San Luqa li kiteb l-Atti tal-Apostli qed jagħmel xebħ ngħidulu paralleliżmu bejn il-ħajja ta' San Pietru u l-ħajja ta' San Pawl. Tajjeb, bħalma San Pietru, biex nsemmu wieħed biss, bħalma San Pietru kien maqful il-ħabs u meħlus minn Alla, hekk issa l-istess San Pawl kien fil-ħabs, għalinna hawnhekk maqfulin fil-kamra ta' ġewwa tal-ħabs u biċ-ċieb tal-injam u jinħelsu minn Alla wkoll. Ara hemm dan ix-xebħ San Luqa qed jagħmel fl-Atti tal-Apostli dan ix-xebħ bejn San Pietru u San Pawl. Interessanti wkoll meta jaħles dan il-gwardjan tal-ħabs għall-ewwel ikun sa joqtol lilu nnifsu. Tajjeb għaliex ħaseb li ħarbu. Imma mbagħad jitlob li jiġi Muhammed x'għandi nagħmel jistaqsi lil Pawlu. X'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Għaw sentenza sabiħa ħafna li tottalina wkoll. Fl-aħħar jagħmillu wikla dan il-gwardjan tal-ħabs flimkien mal-familja tiegħu jitgħammet u tispiċċa din is-silta b'din is-sentenza. Imbagħad tal-loħħom id-dar tiegħu għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien emmen falla. Kemm sabiħa din? Feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien emmen falla. Kultant taħarbilna din kemm għandna nkunu rikonoxxenti, kemm għandna nkunu grati lejn Alla li aħna nsara. Kemm aħna xortina tajba li aħna nsara, li għandna l-fidi, li nisimgħu l-kelma ta' Alla, li nistgħu niċċievu lil Ġesu, li aħna parti mill-Knisja. Kemm aħna xortina tajba. Ħafna drabi li bqgħu għaddejjin u ma napprezzawx dil ħaġa. Feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien emmen falla. Ħalli nitkellmu fuq il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum qed ikompli ma' dak ta' dan iż-żmien dawn il-ġranet qegħdin naqraw siltiet mid-diskors ta' tluq ta' Ġesu. Wara li jagħmel l-aħħar ċena, Ġesu jagħmel diskors twil. Diskors tal-addio. U lill-apostli jippreparahom u jħeġġiġhom biex jixxenqu għall-Ispiritu Santu.
Ara, jekk ma mmowx, ma tirċevux l-Ispiritu Santu qed jgħidilhom. Toqgħodux tinkwetaw wassa nitlaq jien ħanitlaq imma ħanibqa' magħkom. Jgħidilhom. Interessanti dan id-diskors. Ġesu qed jgħidilhom jiena sa nitlaq imma fl-istess qed jgħidilhom ma jien sa nibqa' magħkom tibżgħux, taqtgħux qalbkom. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. Ġesu magħna l-Ispiritu Santu li jgħammar fina. Dan l-Ispiritu Santu jgħidilhom li d-difensur li jiġi għandkom biex idawwalkom, biex jispjegalkom, biex jgħallimkom, biex jifakkarkom. L-Ispiritu li ħajjiġi fina dawn il-ġranet, jekk Alla jrid dawn il-ġranet nibdew nhar il-ħamis, nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu. Nelsu bil-fiduċa lejn il-Missier u nitolbuh jibgħatilna l-Ispirtu tal-Verità biex iwassalna l-verità sħiħa aħna u intennu xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Biex l-Ispiritu jagħti qawwa lill-Knisja fil-ġlieda kontra l-gideb tax-Xitan bl-armi tal-verità tal-Evanġelju nitolbu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispiritu Santu. Biex is-soċjetà tiġi mħarsa mill-kriminalità u fl-istess ħin issir ġustizzja ma' min jiżbalja ħalli jerġa' isir ċittadin onest nitolbu. Biex l-Ispiritu jfarrex lil dawk li għaddejjin minn problemi u ġieħ tal-qalb u jagħtihom tama f'ġejjien aħjar nitolbu. Biex imqawwijin mill-Ispiritu tal-Verità nifilħu nieqfu lil ħażen u naħarbu id-dnub nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li fid-dawl tal-kelma tal-Alla tal-lum napprezzaw it-twemmin tagħna u nistennew l-Ispiritu Santu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom għatihom id-dawl u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom, nitolbu għal morda, nitolbu għal arċisqof, nitolbu għal morda dawk li jinsabu fl-isptarijiet u dawk li jinsabu fid-djar u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum nitolbu għal dawn it-tfal tagħna li se jirċievu l-ewwel ta' qalbina jew il-Krisma tal-Isqof. Nitolbu kollha l-katekisti tagħhom għatihom mulej l-Ispiritu Qaddis tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej ħenna għalina dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex xalfu t-toroq tal-paċi u tad-dialogu u mhux tal-qerda u tal-gwerra nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal Klement u Nikolina Bajjada biex tinsaħħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Qaddisna Missier bil-faraġ tal-Ispiritu tiegħek biex nobdu lill-Ibnek Ġesu ħalli imsoffijin b'demmu niksbu grazzja u sliem bil-kotra u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-għadan il-ħobs mulej, il-għadan l-imbit, il-għad il-ġurnata, ferħut batijiet, fl-offerta tijek, fl-offerta tana, il-ħajja tijek, il-ħajja tana, fl-offerta tijek, fl-offerta tana, il-ħajja tijek, il-ħajja tana.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajt tal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jum li wniedmu quddiemek u għamel li kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafna mulej b'żoniti, widnu btijek neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqalluna dejjem ħalli jinroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs l-altar bil-ħaruf. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed Lienna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Klement u Nikolina Bajjada li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek Ekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu
għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dafart. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietta bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U mija Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-ħajl tal-ġisem qudiem għad-destini. Eħlisna metijiet kollha. Lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja ta' dejjem. Inkantaw fl-imkien numru 2. Ġbartna fl-imkien mulej, kentek imqazza, f'qalb waħda li naqat bil-ġisem f'dibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar int mulej, hemm min tgħix fil-qlub. Bik nitennew mulej, b'qalbna ferħana, għax inta qatna l-koll u fdejtna f'ġismek ħaj.
fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar intmu lej, hemm min tgħix fil-qlub. Ejnu bil-wifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, miladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjahni, ġew waħdanek ilqani, biex mal-anġlu bil-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misterju tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għalena ta' dejjem. Bi Kristu siedna. Amen. Ħanejdu flimkien dak it-tlieta Avamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejn miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-fjuret tal-lum. Il-ħsieb Elizabetta selmet lil Marija bil-kelmiet imbierka inti fost in-nisa. B'hekk għarfet Marija, Ġuditta u Ester oħra li trebbaħna fuq l-għadu tagħna. Talba, għenna Marija, biex din il-gwerra miegħek nirbaħ l-inganni tax-xitan. Illum buż u ilbes il-medalja mirakoluża. Il-mulej magru. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj l-Alla. Fil-ħlewa ta' Mejju tagħna Marija u kemm jiduh lejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jatik l-akbar ġieħ. Int l-għaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien int l-om ta' min ħalqek bik mimli
kull żmien.